Fil-Qorti t-Tlieta komplet tinstemma l-kumpilazzjoni fil-każ ta' Vince Buhagiar, l-eks direttur tal-Allied Newspapers, il-kumpanija responsabbli mill-pubblikazzjoni tat-Times. Fix-xhieda tiegħu l-ispetturi Kamilleri qal li kienet instabet email minn Keith Schembri biex l-akkużat jgħaddilu $35,000 Amerikan. Intqal li Buhagiar kien jirċievi pagamenti minn kumpanija bl-isem Malmos Ltd immexxija minn Keith Schembri u għalkemm Buhagiar kien qal lill-pulizija li l-flus kienu għall-konsulenzi ma kien hemm l-ebda evidenza li turi dan bil-miktub. Kompla jintqal kif l-akkużat irċieva l-fuq minn $134,000, il-fuq minn $105,000 kif ukoll €50,000 mill-istess kont tal-bank f'Ġibilta. Buhagiar kompla jisħaq li numru tiegħu tal-VAT qatt ma kien intuża għaliex il-kumpanija Kasko qatt ma staqsiet għall-invoices u stqar li qatt ma ġie mħallas bi flus kontanti. Rappreżentant ta' Allied Newspapers illi wkoll xed fil-każ qal li l-akkużat irtira mill-kumpanija fl-2007 iżda xorta baqa' jagħti l-pariri tiegħu lill-Progress Press. Rappreżentanta mill-Uffiċċju tar-Reġistru tal-Kumpaniji stqarret li l-akkużat ma kien jidher li kellu l-ebda involviment f'kumpaniji mill-2005. It-tlieta filgħodu komplet tinstema' l-kumpilazzjoni fil-każ ta' Matthew Paċ u Lorraine Falzon tal-kumpanija Zenith Finance mixlija b'ħasil tal-flus. L-Ispettur Joseph Sherry qal kif kien Brian Tonna li introduċa lil Paċ ma' Keith Schembri u aktar tard Adrian Hillman u Vince Buhagiar, żewġ ex-diretturi tal-Allied Newspapers, il-kumpanija responsabbli mill-pubblikazzjoni tat-Times. Intqal kif Paċ kien qal lill-pulizija li kien sema li l-pagamenti li kienu għaddejjin bejn Keith Schembri u Hillman kienu pagamenti relatati ma' konsultazzjoni fuq il-medja. Intqal kif qabel ma' l-kumpanija kellha l-isem ta' Zenith Finance Limited kien jisimha MFSP Financial Limited u kienet toffri servizzi relatati mal-assigurazzjoni. Fil-qorti, Andre Mikallef illi kien id-direttur tal-kumpanija meta kienet għadha msemmija MFSP għalli din dejjem kienet iżżomm aġġornamenti tad-dettalji tal-klijenti tagħha u dejjem staqsiet minn fejn kienu qed joriġinaw il-flus qabel ma jinfetaħ il-kont mal-kumpanija. Instema' wkoll kif barra li Matthew Paċ kien rappreżentant legali huwa kien ukoll is-segretarju tal-kumpanija u kellu sem ta' kważi 17% ta' Zenith. Intqal kif MFSP kienu ingħataw multa fuq akkużi ta' ħasil tal-flus u l-kumpanija u provat tiftaħ kontijiet tal-bank f'ġurisdizzjonijiet barranin u eventwalment instab li dan kienet isir bit-tranzazzjonijiet ta' flus kontanti. Avukat tad-Dipartiment tal-VAT qalet li ż-żewġ akkużati ma kellhom l-ebda reġistrazzjoni ta' VAT.